Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech indirizza summit ieħor tal-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew fejn insista fuq l-importanza li iżem pajjiżna jerġa' jibda jissaħħaħ fuq livell internazzjonali. Il-Partit Nazzjonalista huwa kommess illi nibqgħu niġġieldu ħalli mhux biss issir ġustizzja, mhux biss anki titħares il-liġi imma li pajjiżna jerġa' lura jingħata ir-reputazzjoni lura bil-fatti. F'kummenti lil Net News wara dan is-summit, Bernard Grech spjega li f'dan is-summit Ewropew saret ukoll diskussjoni dwar il-vaċċinazzjoni. Għaliex aħna nemmnu anki bħala Partit Nazzjonalista kif ukoll jemmnu anki l-istati membri illi il-vaċċin huwa wieħed mis-soluzzjonijiet importanti anki biex nelbu l-pandemija u allura tkellimt dwar l-importanza illi nibqgħu maqudin bħala stati membri u ma ndurux stat kontra ieħor minħabba r-rollout jew minħabba l-aċċess għal vaċċinazzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem fuq l-importanza ta' ċertifikat tal-vaċċinazzjoni biex anke jagħti l-opportunità li mhux biss it-turisti jkunu jistgħu jiġu f'pajjiżna imma biex anke l-Maltin u l-Awċin ikunu jistgħu joħorġu minn pajjiżna ħalli jmorru fuq btala tax-xewqa tagħhom. Summit interessanti, summit importanti fejn kulħadd anke poġġa l-preokkupazzjonijiet tiegħu u fl-aħħar mill-aħħar anke samna l-idejat tagħna għaliex flimkien anke fl-IPP Group meta niskambjaw anke dawn l-opinjonijiet inkunu nistgħu anke jkollna pożizzjonijiet aktar b'saħħithom għal ġid tal-pajjiżi rispettivi. Kien Tajjar, Net News.